Deputati nazzjonalisti jew l fosthom Markent Nisamut, Carola Aquilina u Beppe Fenekadami pruvaw jirredikolaw lill-Ministru Joe Etienne Abela u l-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet għax mid-dikjarazzjoni li kull membru tal-Kabinett jagħmel kull sena fil-Parlament jirriżulta li jgħixu fil-kera minflok ma għandhom proprjetà immobbli tagħhom. Fis-seduta tal-4 filgħaxija, id-deputat Markent Nisamut saħansitra uża ton sarkastiku u staqsa jekk jirċevux il-benefiċċji soċjali jew applikawx għall-akkomodazzjoni soċjali. F'kitba fuq il-paġni tagħhom fuq il-Facebook wara s-seduta, iż-żewġ membri tal-Kabinett urew li wieħed m'għandux minn xi jistħi illi jkun joqgħod f'post mikri. Il-Ministru Joe Etienne Abela rimarka li jidher li għall-Partit Nazzjonalista li tgħix fil-kera huwa xi tip ta' diżonur. Sostna li jemmen li kulħadd jgħix kif jażel u li hu kuntent bli għandu. Filwaqt li qal li qatt ma kien kiesaħ u lanqas ta' fastidju lil ħadd, irrimarka li min iħoss li għandu jiżżoffjatta biha xikri bħal ħafna oħrajn jagħmelu. Minħati għaw is-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet spjega li hu joqgħod f'appartament bil-kera minħabba ċirkostanzi li s'issa ma permettewlux li jixtri dar għalih u għal familtu. Irrimarka li huwa disgustanti u tal-mistħija l-atteġġament tal-Partit Nazzjonalista li għal darb'oħra wera li jippreferi jagħmel attakki personali fuq min bħalu ġej minn familja tal-ħaddiema.